Il-korp tal-Pulizija mexa skont il-liġi. Kienet din it-tweġiba li ngħatat lil Net News mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa meta mistoqsi dwar ir-rejd illi sar fl-aħħar jiem fuq id-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, rejd illi Muscat iddeskrivih bħala azzjoni inġusta. Għal numru ta' domandi li poġġejna lill-Kummissarju Gaffa speċifikament dwar dan ir-rejd u wieġeb biss li l-liġi tobbliga lill-Pulizija jimxu ma' dak li ġie ordinat minn maġistrat u l-korp iwettaq ħidmietu skont il-liġi. Staqsejna wkoll lill-Kummissarju tal-Pulizija jekk iħossux offis li l-uffiċjali tiegħu ġew attakkati fl-aħħar jiem minn numru ta' politiċi laburisti, inkluż l-eks mexxej laburista nnifsu, iżda Gaffa ma lissinx kelma waħda ta' difiża biex joħroġ onqu għall-investigaturi li qed jistħarġu l-allegazzjonijiet marbuta ma' Stewart Healthcare u l-iskandlu tal-isptarijiet. Intant, it-Times batet mistoqsijiet simili l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura fejn dawn tal-aħħar saħħu li mhux se jagħtu każ tal-attakki fil-konfront tagħhom minn esponenti tal-Partit Laburista. L-Assoċjazzjoni qalet li ma tikkummentax fuq attakki u insinwazzjonijiet. Fl-aħħar sigħat Muscat reġa' tfaċċa b'video ieħor fuq il-midja soċjali fejn għall-ewwel darba ammetta li ngħata xogħol ta' konsulenza minn kumpanija Svizzera marbuta ma' Stewart Healthcare. Din hi l-kumpanija Acuter li minn għandhom daħħal 60,000 euro. L-eks mexxej laburista insista li hu se jkompli jitkellem għax ma jridx ikun trattat b'xi mod inġust, sempliċement għax hu Joseph Muscat.